Għanna Prem-Ministru, fejn l-ikbar mistoqsija dwaru i il-kelma tijaw x'tiswa. Nhar it-tnejn li għadda Reno, il-Prem-Ministru flok mar jinawgura il-Power Station illi wet li tkun żgur hemmhekk u li xebba jgħidilna li hija on track mar jitfi Power Station oħra. Li ku kelli nażar l-iktar ħaġa inkwetanti wara sentejn ta' gvern Laburista u b'dispjaċir ngħidha illi għandna Prem-Ministru li l-kelma tiegħu llum hemm question mark kbira fuq x'tiswa. Meta inti għandek Ministru qed jindaħal. U l-istess Ministru flimkien mal-Prem-Ministru marru l-Azerbajġan mingħajr ma ħadu lilek tal-PBS, mingħajr ma ħadu l-medja, mingħajr ma ħadu uffiċjali tal-gvern, jibdew humu suspetti Reno. Jibda umu suspetti bħalma mill-kafe premier illum flok riħa ta' kafe edha toħroġ riħa ta' korruzzjoni. Dan huwa rapport ċarissimu, dan huwa rapport li huwa kundanna għal Prem-Ministru illi bad din l-email u illi klirjawu u illi ndaħalu u issa jgħid jikdeb meta jgħidlek illi mhux vera ndaħal. U ħażina li hija illi għandek fellu u sentejt dal-gvern żewġ rapporti mill-Awditur Ġenerali illi jikkundannaw lill-gvern għall-aġir tiegħu. U mbagħad il-gvern jipprova jitħaq bin-nies u jgħidilhom għax ma kellix esperjenza. Dan huwa partit fażi ta' tranzizzjoni, dan huwa partit li qiegħed jinbidel, dan huwa partit li qiegħed idaħħal nies ġodda, kandidati ġodda. Allura partit li qiegħed iħares il-qudiem.